għax jekk aħna sanal u dis-sena b'rekord ta' turizmu. B'rekord ta' nies qed jaħdmu biqlih. B'investiment li għadu ġejlej pajjiżna b'mod tajjeb. Bil-qasam ta' servizzi finanzjari jikber. B'rekord ta' studenti li qegħdin imorru l-università. Rekord ta' studenti li qed imorru l-MCAS. Rekord ta' studenti li qegħdin jiggradwaw. Meta tara dan kollu, taj tara Marelli f'dal taħwit kollu, f'dal mewġ kollu, dal pajjiż. Mixi xorta l-qoddim. U allura irridu namlu kuraġġ. Nifhem il-logħba politika, imma f'xenarju fejn qed naraw pajjiżi ħbib tagħna, ġirien tagħna jitkissru, l-Oppożizzjoni messa indunati li di logħba perikoluża ħafna għal pajjiżna. Però baqgħet tilgħaba.